Bħal dan iż-żmien 10 snin Gvern Laburista kien daħħal il-liġi storika tal-Unjoni Ċivili waħda mill-ewwel miżuri li ħolqu rivoluzzjoni fid-drittijiet ċivili f'pajjiżna. Fil-Parlament Gvern Laburista immexxi mill-Prim Ministru ta' iż-żmien Joseph Muscat kien ressaq u vvota favur il-liġi bil-maqlub ta' Oppożizzjoni Nazzjonalista immexxija minn Simon Busuttil li kienet iddeċidiet li tastieni fil-vot. B'dan il-vot storiku twettqet miżura ewlenija mill-Manifest Elettorali Malta tagħna lkoll li permezz tiegħu il-Partit Laburista kien irreġistra rebħa storika f'Marzu l-2013. Quddiem il-Parlament l-Antik fi Pjazza San George saru ċelebrazzjonijiet kbar kif tħabbar ir-riżultat parlamentari li ta' aktar drittijiet inkluż lil koppji tal-istess sess li kienu ilhom snin jiġġieldu għalihom iżda gvernijiet nazzjonalisti dejjem opponowhom. Maħruġ tal-membri parlamentari nazzjonalisti kien hemm saħansitra ibbujar sħiħ mill-folla kbira preżenti. Il-Prim Ministru ta' iż-żmien Joseph Muscat kien iddeskriva dan il-vot bħala pass il qudiem għall-ugwaljanza. Hawnhekk ġie nnotat kif il-Partit Nazzjonalista baqa' kontra il-bidla. Dan il-vot witta it-triq biex 3 snin wara wkoll iddaħħal fis-seħħ iż-żwieġ għal koppji tal-istess sess waqt li kien il-bidu biex pajjiżna minn klassifika ta' drittijiet ugwali jispara lejn il-quċċata fejn issa ilu jiddomina għal dawn l-aħħar 8 snin konsekuttivi.